Il-Partit Nazzjonalista ppreżenta formalment rikors il-qorti biex jibda jinstema' l-każ dwar il-mod kif il-Partit Laburista irrid jaħtaf il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar mir-rieda tal-poplu billi jpoġġi sindku Laburista flok sindku tal-Partit Nazzjonalista. Il-liġi tal-Kunsilli Lokali tistipula b'mod ċar dwar x'għandu jsir f'każ li jkun hemm riżenja ta' sindku, fejn jingħad illi l-post ta' sindku għandu jimtela mit-tieni l-aktar persuna tal-istess partit li tkun ġabet l-akbar ammont ta' voti. Imma l-Partit Laburista minflok irrid ipoġġi sindku Laburista. Wara li fil-bidu ta' frar il-qorti kienet laqat il-mandat ta' inibizzjoni biex il-Partit Laburista jitwaqqaf temporanjament milli jagħmel dan, issa l-Partit Nazzjonalista ppreżenta rikors biex il-każ jinstema' b'mod formali u biex il-qorti tkun tista' tieħu d-deċiżjoni finali. Wara li r-rikors kien ppreżentat, NetNews ħal kummenti tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli. Dan għamilnieh l-ewwel qabel kollox biex niddefendu l-interessi tal-poplu, tal-residenti ta' San Pawl il-Baħar stess, illi fl-aħħar elezzjoni eleġġew ir-rappreżentanti tagħhom u taw maġġoranza ċara lill-Partit Nazzjonalista li ma' maġġoranza il-Partit Laburista qed jipprova jaħtafa bideh billi anki jimmiżinterpreta fl-opinjoni tagħna il-liġi u t-tieni kellna nitluwaw għaliex ma kellniex triq oħra ħlief illi nassuguraw illi l-ġustizzja sseħħ u sseħħ kif għandha seħħ. Kummenti simili mill-kelliem tal-Partit Nazzjonalista għall Kunsilli Lokali Robert Kutajjar. F'San Pawl il-Baħar kien każ illi kien hemm tfixkil f'dawn l-aħħar snin biex ngħidu hekk u allura il-Kunsill Lokali li kien elett b'mod demokratiku u ta' maġġoranza wkoll sħiħa b'saħħitha tal-Partit Nazzjonalista ma tħallitx taħdem fl-interess tar-residenti tal-komunità kollha ta' San Pawl il-Baħar. U allura aħna derilna li kellna nissalvagwardjaw l-interessi l-ewwel qabel kollox tar-residenti ta' San Pawl il-Baħar. Clyde Puli u Robert Kutajjar kienu akkumpanjati mill-avukat Errol Kutajjar illi spjega għaliex qed jitressaq dan ir-rikors. Il-liġi teżiġi li wieħed mhux biżżejjed li jagħmel il-mandat ikun qed jagħmel il-kawża fil-mertu u naturalment issa bdejna l-kawża fil-mertu sabiex nitolbu lill-qorti tagħti sentenza fis-sens li tordna li sija lid-direttur kif ukoll is-segretarju eżekuttiv biex tordnalu jagħmel dak li suppost għandu jagħmel u ssir l-elezzjoni kif suppost skont il-liġi termini tal-liġi li tirregola l-Kunsillu Lokali. Naturalment issa l-abdiet il-kawża jibdew jinstemaw il-provi u l-qudiem meta il-kawża timmatura ikun hemm is-sentenza. Il-każ għandu jwassal għal deċiżjoni finali fil-qorti dwar jekk is-sindku li jmiss ta' San Pawl il-Baħar għandux ikun ġej mill-Partit Laburista jew mill-Partit Nazzjonalista.